Fil-Belġju qed jiġu osservati 3 ijiem ta' luttu nazzjonali wara l-attakki terroristiċi fil-kapitali Brussell. Żewġ attakki mdemmija li f'temp ta' ftit ħin ħallew 34 persuna mejta u madwar 250 oħra midruba. Najim Lashraoui, it-tielet suspettat terrorist tal-attakki Belġjani ta' 3, jidher li għadu ħieles minkejja li l-midja internazzjonali ħasbu li kien inqabad. Lashraoui li flimkien ma' Khalid Ibrahim el-Bakrawi wettqu l-attakki fi Brussell u magħruf li ħadem mal-Istat Iżlamiku biex isiru l-bombi li bihom twettqu mhux biss l-attakki fi Brussell, iżda wkoll dawk f'Pariġi f'Novembru li għadda. L-Uffiċċju tal-Prosekuzzjoni fi Brussell saħaq li waqt tfittxijiet intensivi f'żona viċin ta' fejn seħħew l-attakki instabu splussivi u bandiera tal-Istat Iżlamiku. Il-Ministru Belġjan għall-Intern saħaq li r-raġuni għal dawn l-attakki ħorox immorru jitfit ma' teddida li kien hemm fil-Belt Kapitali Belġjana 2 filgħaxija minħabba l-arrest ta' Salah Abdeslam. Fil-fattu maħsub li l-attakki tal-bieraħ ġraw bħala tpattija mill-Istat Iżlamiku. Fl-aħbarijiet internazzjonali llum iddominaw żewġ vittmi tal-attakki, om ta' 36 sena mill-Peru li mietet pass il-bot minn ulieda u student ta' 20 sena li kienet jistudja l-liġi f'università fi Brussell, dan tal-aħħar indarab fl-istazzjon ta' Malbec. Miżuri estensivi ta' sigurtà saħħu fl-Ewropa fid-dawl tal-attakki. Franza taħt allert wara l-attakki f'Novembru u ajruporti Brittaniċi żiedu l-prekawzjonijiet ta' sigurtà. Il-Prim Ministru Ingliż David Cameron laqqa kummissjoni ta' emerġenza ma' Ministri u Pulizija f'Londra fil-waqt li żiedet il-preżenza ta' pulizija u uffiċjali tas-sigurtà fil-mezzi tat-trasport Ġermaniżi. Frontieri Ġermaniżi li jmissu mal-Olanda, il-Belġju, Franza u Lussemburgu huma taħt supervizjoni qawwija. Fl-aħħar 24 siegħa messaġġi u simboli ta' appoġġ u kuraġġ imlew il-midja soċjali. Ittieħdu diversi inizjattivi biex ifakru l-jum imdemmi b'wirjiet ta' solidarjetà mal-vittmi tal-attakki. Diversi monumenti bħal l-Eiffel Tower u l-Funtana ta' Trevi inxtelu bil-kuluri nazzjonali tal-Belġju. Fjuri, xemat u messaġġi ta' kuraġġ impenġija mal-art deru barra s-siti tal-esplużjonijiet tal-bieraħ. Wirjiet ta' li juru li t-terroristi din id-darba ma ħarġux rebbieħa.